Għandna Prim Ministru li fil-Parlament qed imur kontra dak li jiddeċiedi u jrid il-poplu Malti. Fl-istess waqt il-Prim Ministru maċċandu maġġoranza parlamentari Għal-Anġlu Farrugia. Minkejja dan Lawrence Gunzi jibqa' bil-kilba siġġu tal-poter u dan meta tissir ħsara lill-poplu Malti. Illum aħna il-partit tal-poplu u mhux il-partit tal-klikka. Anġlu Farrugia qal li l-poplu qed isaqsi fuq il-preżent. Preżent li qed ikasbar lill-poplu għaliex huwa mċappas b'fallimenti f'diversi oqsma u deċiżjonijiet ħżiena tal-gvern li ma ttieħdux fl-interess tal-poplu Malti Wawċi. Id-deputat mexxej Laburista qal li l-Partit Laburista għal kontrarju tal-Partit Nazzjonalista jitkellem fuq futur aħjar għal pajjiżna. Għandna xi ħaġa aktar milli għandek int fil-Gonzi PN. U li hija ta' importanza kbira. Li hija illi aħna nimxu wara l-integrità, nimxu wara s-serjetà, nimxu wara d-dedikazzjoni, imma nimxu l-iktar wara l-fibra ta' morali ta' persuni li lesti jagħmlu l-ġid lil dal-pajjiż.